nsiba diffiċli ma' ħaddieħor u ma nirrealizzax li laqqas bija nnifsu wkoll qed insiba diffiċli. Allura x'kuntant dawn ikunu mumenti laqgħuk mar-realtà. Il-verità teħlisna u meta aħna ħielsa nistgħu nħobbu eżistih. Allura anke meta tsiba diffiċli biex tħobb, ħalliha tkun checkpoint ftit għalik innifsek. Ħaġa li naħseb hija ħafna importanti eżisti biex inħobbu l-mur diffiċli li nħobbu hija regola importantissima li ninsara, hija l-mewt. Biex tħobb il-mur diffiċli li tħobb, titmut għalik innifsek. Trid tmut għalik innifsek. U hawnhekk naħseb jien fejn aħna neħlu, naħseb dawn l-affarijiet li qed qabel b'xi mod ieħor inġaħġuhom. Imma meta niġu għal din il-parti tagħna, li mmut għalija nnifsi, li ngħid le għalija nnifsi, li ngħid le għas-supervja li nħoss fija, li ngħid le għall-lejra li hemm fija, li ngħid le sabiex ma naqax, ħalli ma nkunx li nagħmel l-ewwel pass għal ħaddieħor. Dik il-ħaġa li ma rridx immut għalija nnifsi, hemmhekk neħlu. Ftakru Ġesu qal jekk il-żerrija ma taqax fil-ħamrija u tmut, ma tagħmilx frott. Ma tistax tagħmel frott ta' mħabba jekk m'intix lest li tmut għalik innifsek. Din diffiċli jiena li nħossha taqbida ta' kuljum fil-ħajja. Li tmut quddiem ċerti persuni fil-ħajja tiegħek. Tista' tkun taf li għandek raġun u titmut biex tħobb. Mhux tmut u toqtel għal punt, tmut biex tħobb. Kemmi diffiċli li nkunu nsara veri f'daw ċirkostanzi. U hawnhekk għandna bżonn il-qawwa tal-eżistijaj. Mhux biex isir il-miraklu fil-persuna l-oħra, ħadd titbiddel li biex jiena nsiba faċli nħobba, biex isir il-miraklu fija li jiena mmut li għan nifsi, biex il-persuna l-oħra anke ma titbiddilx jiena nħobba. Hawnhekk hu l-qofol eżistijiet li kollu qegħdin ngħidu. Kif għamel Ġesu eżatt fuq is-salib. Ġesu miet biex ħab. Ma għadx jistenna lilna li nbidlu sabiex iħobbna, imma miet sabiex ħabna u għax miet biex ħabna, tant issa nistgħu nesperjenzaw din l-imħabba tiegħu li ħanejtek meta tibda dduqqa tibda titbiddel u tibda tħobb vera u tilqa l-imħabba. U dak li Ġesu għamel eżistijaj, għalhekk qed ngħid l-imħabba fil-bidu qed tilkom li rridu nitalmuha mingħand il-mulej Ġesu. Aqwa minnu ma ħadd li jista' jgħallimna fuq l-imħabba, l-ebda psikologu, l-ebda studjuż u l-ebda ħattu xejn. Għax Alla huwa mħabba. U allura eżistijaj meta nibdew nħobbu b'dan il-mod nilqabija, inkunu qegħdin nevanġelizzaw. Inkunu qegħdin nwasslu l-persuna ta' Ġesu fl-imħabba tagħna. Allura minn qalbi nitlobkom kif għamlet il-Madonna eżistijaj. Il-Madonna li ġaret il-Kristu tatunna b'ħafna mħabba. Ejjew infittxu illi meta nsibuha diffiċli nħobbu, ngħixuha fi spiritu nisrani billi aħna tassew nifqu fuq il-kelma talla, nitolbu l-qawwa tal-Ewkaristija, nitolbu qawwa tal-Ispiritu Santu, immutu għalina nfusna u ma nibżawx nagħmlu aħna l-ewwel pass ħalli nħobbuk fil-konkret kif Kristu għamel magħna fl-inkarnazzjoni. Jekk nagħmlu dan il-muriet naslim.